Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Marija Konċetta Formosa. Ija-ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna imma fiduċju sejf l-imħabba lejn Alla, narfgħu ħarsitna lejh u nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tieba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien Danjel qal lil Nabukkodonossor, Sultan, int kellek din id-dera. Kien hemm statwa kbira tas-sew u tleq tal-għaġeb. Kienet wieqfa quddiemek u d-dera tagħha kienet tal-biża'. Ras din l-istatwa kienet tad-debb, sidira u dirajja tal-fidda, żaqqa u koxtejja tal-bronż, riġlejja tal-ħadid u saqajja biċċa tal-ħadid u biċċa tal-tafal. Inti tħares inqatet ġebla bla ma messa ħadd, laqtet l-istatwa f'saqajja tal-ħadid u tat-tafal u għamlithom frak. Imbagħad tfarku f'daqqa waħda il-ħadid, it-tafal, il-bronż, il-fidda u d-debb u saru qishom il-karfa li tittajjar minn fuq il-qija fis-sajf. U r-riħ ġarrhom miegħu u ebda ħjiel tagħhom ma baqa'. U l-ġebla li laqtet l-istatwa saret muntanja kbira li mliet l-art kollha. Din hija l-ħolma, issa ħanejdu wkoll it-tifsira tagħha quddiem is-Sultan. Int Sultan ta' Slaten li lilek Alla tas-sema tak is-saltna, is-seta, il-qawwa u l-glorja u li ħallik lilek fidejk lill-uliet il-bnedmin, il-bejjem tar-raba' u l-asafar tal-ajru u kull fejn jinsabu u qiegħdek taħkem fuqhom kollha. Inti huwa ir-ras tad-debb, warajk għad saltna oħra inqas minnek u mbagħad saltna oħra, it-tielet waħda tal-bronż li tkun taħkem fuq l-art kollha. Ikun hemm ukoll ir-raba' saltna qawwija daqs il-ħadid u la darba il-ħadid ifarrak u jisħaq kollox, hekk din is-saltna tkisser u tfarrak lill-oħrajn kollha. U bil-saqajn u swaba rajthom biċċa tafal tal-foħħar u biċċa tal-ħadid, is-saltna tkun maqsuma u jkollha fija mill-qawwa tal-ħadid, la darba mat-tafal kien hemm imħallat il-ħadid. U kif is-swaba tas-saqajn kienu biċċa tal-ħadid u biċċa tat-tafal, hekk is-saltna tkun biċċa qawwija u biċċa dgħajfa. U bħalma int rajt il-ħadid imħallat mat-tafal, hekk huma jitħalltu bejniethom biż-żwiġijiet imma ma jingħaqdux waħda mal-oħra, l-istess kif il-ħadid ma jingħaqqadx mat-tafal. Imbagħad fi żmien dawn is-slaten Alla tas-sema iqajjem saltna li ma tinqered qatt u li l-ħakma tagħha ma tgħaddix għal poplu ieħor. Hija tfarrak u ttemm is-saltniet l-oħra kollha waqt li hi tibqa' wieqfa għal dejjem. Kien għalhekk li jien rajt mill-muntanja tinqata' ġebla bla ma messa ħadd u farket il-ħadid, il-bronż, it-tafal, il-fidda u d-debb. Il-Kbir Alla għarraf lis-Sultan b'dak li għad jiġri l-qudiem. Il-ħolma hija minna u t-tifsira tagħha ta' min jemmina. Il-kelma tal-mulej.
Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku emejjel kollha tal-mulej il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku smewiet il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku setat kollha il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-mulej u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi jħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom: kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. U huma staqsewh u qalulu: Mallem, issa dan meta għad jiġri? U x'se jkunu s-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Għallhom: araw li ma titqarqux, għax qatt jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jiena hu u iż-żmien wasal. Tmorrux warajhom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiż, tinħasdux, għax jeħtieġ li jiġri dan, iżda tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom: għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna, l-art titeżżeż bil-kbir, ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Qari tal-lum eżies jeħtieġ li nieħduh bis-serjetà u noqogħdu attenti li ma nitfixklux kif tfixklu dawn in-nies u l-apostli. Meta Ġesu ħabbrilhom li dak it-tempju hekk sabiħ, it-tempju ta' Ġerusalemm, għad jispiċċa. Fatti illum jekk immorru insibu biss biċċiet minn dan it-tempju. Però interessanti hija it-twissija li jagħmlilna Ġesu. Araw li ma titqarqux, għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jiena hu, iż-żmien wasal. Mhux tant meta, imma kif jien qed inħejji ruħi. Dan huwa l-importanti fil-ħajja tagħna iżjed. Dak kollu li qed naraw quddiem għajnejna ħajasal mument li jispiċċa. Jispiċċa għalija meta jien stess nagħlaq għajnejja għal din id-dinja. Jispiċċa wkoll biż-żmien naraw kif l-affarijiet materjali tajbin kemm huma tajbin jispiċċaw. U x'jibqa' tajjeb? Jibqa' eżjed dak li tlabna l-mulej fil-bidu tal-quddiesa jenna nwettqu. Għamel mulej li aħna nagħmlu emejjel qaddisa. U xi tfisser nagħmel emejjel qaddisa? Il-qaddis huwa Alla. Mela nagħmel emejjel tajbin, emejjel ta' imħabba kif Alla jagħmel miegħi. Dan huwa l-invit li l-mulej Ġesu qiegħed jagħmlilna.
qiegħed jistedinna biex dak li nagħmlu l-ewwel qabel kollox ma norbtux qalbna ma' dak li hu materjali. Ma nitfgħux ħarsitna fuq dak li għad jiġġarraf, imma nitfgħu ħarsitna fuqu. Għax aktar ma ħarsitna tkun fuqu, aktar inkunu nies li kapaċi nagħmlu emejjel tajba, emejjel ta' imħabba, emejjel qaddisa. Issa żmien li aħna rridu nħejju ruħna għall-laqgħa tagħna ta' Kristu. Nitolbuh flimkien biex jisma' u jilqa' it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja ħalli tkun sinjal għalina l-koll u għall-ġnus kollha tal-miġja tiegħek fostna. Nitolbu. Mulej dak kollu li huwa tad-dinja għad jgħaddi. Il-bniedem le għax hu maħluq ġbija tiegħek. Għamel li aħna naħdmu dejjem għal ġustizzja u s-sliem. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal morda l-anzjani daw kollha li qegħdin jaqtgħu qalbu. Għatihom il-qawwa u l-kuraġġ. Għamel li huma iħossu il-preżenza tiegħek magħhom. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija nitolbuk mulej biex tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa għal dak kollha li jduru bil-morda tagħna. Nitolbu. Għamelu mulej li aħna narfu nilqgħu il-kelma tiegħek għax il-kliem tiegħek ma jgħaddix imma l-kelma tiegħek hija spirtu u ħajja. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna. U Alla li bil-qawwa tiegħek ħlaqt id-dinja b'kull ma fija u fil-provvidenza tiegħek twassal kollox sa tmiem. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna u għamel li r-rieda tiegħek tkun il-paċi tagħna. Bi Kristu Siedna. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek. Għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox
u li jinti battulna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tijek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tan id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi riġrad il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Nissirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubijiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubijiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix, tħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti timlina bil-ferħ bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ qaddisa. Għamil nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristus jedna. Mhix dejt infakkarkom li nar l-erba li ġejja fis-6:30 fis-sala tas-Santwarju sejjer ikun hemm laqa ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija. Dawn huma laqat li jsiru darba fix-xahar u għalhekk inħeġġiġkom biex tattendu. Ngħidu flimkien 3 avamarijiet u npoġġu taħt il-ħarsa ta' Omna Marija il-morda tagħna, partikolarment dawk il-persuni li llum sejjer isejjer x'intervent fuqhom fl-isptarijiet tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.